Il-Forzi Armati ta' Malta għandha ajruplan ġdid, dan bħala parti minn investiment ta' 16 miljun euro li inkluda wkoll ix-xiri ta' apparat tat-tiftix ta' materjal splussiv. Iż-żewġ investimenti ġodda kienu inawgurati tnejn filgħodu fejn ingħatat spjegazzjoni dettaljata dwar kif se jkunu qed isaħħu s-sigurtà ta' Malta. L-ajruplan Hawker Beechcraft King Air B250, it-tielet wieħed li għandha l-armata se jintuża għal kontroll tal-fruntieri. Il-kap kmandant tal-armata l-Brigadier Jeffrey Kurmi iddeskriva dan l-investiment bħala pass kruċjali fil-kapitlu tal-Forzi Armati ta' Malta. Il-Kurunell Clinton O'Neill li ħaħsib il-proġett tat-tielet ajruplan spjega kif dan se jkumplimenta ħidmet iż-żewġ ajruplani oħra. L-ajruplan għandu search radar apposta għal-bahar, ġifiri huwa 360, idur kollum kien biex niftehmu. Għandek kamra apposta li tista' taħdem day and night u infrared, ġifiri tippikja il-heat signatures, u wkoll communications li tvarja kull spektrum ta' communication li għandna. Iżda fuq kollox Malta trid tipprometti sorveljanza marittima aħjar fid-dawl tas-sitwazzjoni internazzjonali attwali. Waqt iċ-ċerimonja tkellem ukoll il-President ta' Aerodata fil-Ġermanja li għenet fil-proġett Hans-Jürgen Stahl. Qal li l-ajruplan b'mod partikolari se jirrifletti responsabilità strateġika ta' Malta li tissorvelja n-naħa ta' fuq kollha tal-Mediterran sa' Kreta. Allura issa Malta ippreparata għal kull eventwalità? Aħna lessi fil-qasam li nista' ngħidlek fil-qasam ta' sorveljanza aħna qegħdin ħafna avvanzati. Fil-fatt tara għalkemm l-ajruplani huma żgħar bħala sajż, nagħmlu ħafna xogħol li ajruplani kbar jagħmluh f'dak li gwardja sorveljanza. Għax il-prodott li noħorġu fis-sorveljanza huwa ħafna professjonali, inqasmuh il-ħafna aġenziji li għandna kuntatti magħhom bħal Frontex u aġenziji oħra u biex aħna dak li nsejħulu naqdu dak li nsejħulu Combined Maritime Picture. Intant ir-robot li jfittex l-isplussiv se jfisser Dipartiment tal-Isplussiv immodernizzat. Proġett li se jkun imsaħħaħ anke bl-introduzzjonijiet tal-biss u apparat apposta fi żmien li ġej. Il-Ministru Carmelo Abela qal li l-inawgurazzjonijiet ta' tnejn filgħodu jirriflettu kemm l-armata qed tibni lilha nnifisha mill-ġdid. Fattur kruċjali meta wieħed iqis li ftit mili biss il-bogħod minnha qed isiru traċedji kbar, partikolarment fil-Mediterran, il-post fejn fl-istampa mondjali ħalfama bħala l-baħar tal-opportunitajiet mitlufa. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borch fakkar kif dan mhux se jkun l-uniku proġett tat-tisjieħ tal-armata li qed tkun mutur ambizzjuż tal-bidla. Dan għaliex pajjiżna se jkollu aċċess għal 75 miljun euro fondi biex jitqasmu lill-entitajiet kollha responsabbli mill-ħarsien ta' pajjiżna.